Ann Marie Calleja hija studenta tal-liġi li l-Ministru Helena Dalli saret tafa permezz tal-programm Lead. Il-Ministru Dalli hija l-mentor tagħha u lil Ann Marie għenita tifhem b'mod dirett il-ħajja politika. Konna qed nibdew aħna ma kenniex din l-opportunità. Esperjenza sabiħa ħafna, Ann Marie hija tfajla moħħa hemm, qiegħda tistudja l-liġi, ġiet miegħi f'postijiet fejn biex tara x-xogħol tagħna x'jinvolvi u kkoperajna ħafna flimkien. Ann Marie titkellem dwar l-esperjenza tagħha. Kont esposta għal meetings li saru, sessjoni ta' parlament li wkoll naħseb essenzjali u anke kont attendejt waqt il-meeting speċjali kien jagħmel Prim Ministru. Allura tieħu tkellmet ukoll il-Ministru Dalli, allura tieħu aktar feedback u aktar kif titkellem quddiem il-pubbliku. Il-Ministru Dalli għandha esperjenza politika kbira u tifhem tassew x'differenza qed jagħmel il-programm Lead. Meta inti għandek programm bħal Lead li qed jippreparak għal din id-dinja tal-politika, ovvjament inti sa jkollok diġà vantaġġ. Bejn il-parteċipanta u l-mentor titrabba wkoll relazzjoni li tagħmilha faċli għall-parteċipanta biex titlob parir. Fija relazzjoni ta' amicizzja fil-waqt li żomm il-professjonalità tiegħek. Imma dejjem tikkrea dik il-link. Dwar il-benefiċċji jitkellmu tnejn. Nara bħala pjattaforma essenzjali għalina li għadna nibdew fil-politika. Dak li aħna tallimna bl-esperjenza u anke bl-iżbalji huma qed jitalmuh mill-bidu. Tgħinek tiżviluppa bħala persuna, bħala politiku li għad trid tidħol fid-dinja tal-politika. Fuq kollox lan huwa wieħed. Aħna rridu li jkollna politiċi nisa, rridu però li jkollna politiċi nisa li huma effettivi fix-xogħol tagħhom. Jekk int ukoll trid tkun parti mill-programm Lead, tista' tapplika sa 12 ta' Settembru billi tidħol fuq is-sit lead.org.mt.